F'intervista mal-ġurnalisti l ħadd filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela qal il-viżjoni ta' dan il-Gvern li tnediet waqt laqgħa tal-Kabinett mal-Kamra tal-Kummerċ ftit tal-jimilu tur il-pjan ċar li għandu Gvern Laburista għal pajjiżna. Il-Prim Ministru qal dan fl-isfond tal-inċertezza li ġabet magħha l-pandemija madankollu li xorta baqgħet ma xekklitx il-ħidma tal-Gvern u direzzjoni l qoddim li jrid jimxi fiha. Il-5 pilastri tal-viżjoni ekonomika ta' dan il-Gvern. Iva, aħna nħarsu lil ukoll minn Covid. Imma biex tħares lil minn Covid tippjana illum. U dak kien illi għamilna u x'nidejna nhar it-tlieta li għadda. Fil-waqt li semma l-ħidma ta' dan il-Gvern favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna, semma wkoll l-aħħar ċertifikat li rċieva pajjiżna f'dan ir-rigward din id-darba mill-Aġenzija ta' Kreditu Moody's. Governanza tajba. Moody's għamlet dak il-kumment qalet ukoll hija sodisfatta bil-bidliet illi għamilna. Gburi bil-bidliet kbar li għamilna f'dawn l-aħħar 7 xhur fejn tidħol governanza tajba, aħna libna ta' taħt fuq il-qasam istituzzjonali f'pajjiżna. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għall-aħbar li ħarġet is-Sibt filgħaxija fejn l-Avukat Ġenerali Peter Grech qal li se jkun qed jirriżenja f'Settembru li ġej. Il-Prim Ministru qal li se jara littra ta' riżenja tal-Avukat Ġenerali tiġi wkoll ippubblikata sabiex it-trasparenza f'pajjiżna tingħata l-importanza bil-fatti. Hawn spjega kif issa tibda sejħa pubblika sabiex tingħażel persuna ġdida li ser tkun qed timla din il-kariga tant importanti f'pajjiżna. Fil-każ tal-Avukat Ġenerali issa tibda l-public call sabiex jintgħażel l-Avukat Ġenerali li jmiss. Il-Prim Ministru temm jappella għall-laqda nazzjonali f'dan iż-żmien partikolari e kif il-poplu Malti Wawċi għandu l-kwalitajiet kollha sabiex jibqa' dejjem jimxi l-qudiem. Ejja nħarsu l-qudiem f'dan il-mument partikolari għal pajjiżna imma nħarsu l-qudiem sabiex għada ikun dejjem aħjar minnhom.